Lawa, isimgħu parti minn Salm 35, anke bħala introduzzjoni għal dan l-istudju qasir. Tħallix il dawk li għal xejn b'xejn huma l-edewa tiegħi jifirħu minħabba fija. Lanqas il dawk li jbagħduni għal xejn jamżu lil xulxin għalija. Għax huma ma jitkellmux bisliem, iżda jqilgħu kliem ta' għerq kontra nies kwieti tal-pajjiż. Iva jiftħu ħalqhom bera ħarija u jgħidu ferħana aha, aha, waqt li jpaxxu għajnejhom bija. Dan intrajtuhom lej. La tibqax sieket. Sidi, titbieħx minni. Stembaħ qum biex tagħmilli ġustizzja. Alla tiegħi u Sid tiegħi biex taqbes għall kawża tiegħi. Għamel ħaq minnhom u lej Alla tiegħi skont il-ħaq tiegħek. U tħallihomx jifirħu minħabba fija. Tħallihomx jgħidu f'qalbhom aha, hekk ridna aħna. Tħallihomx jgħidu ridnieha għal kollox. Ħajjistħu jinfixklu l-koll flimkien dawk li jfirħu bil-għali tiegħi. Ħajinksew bil-għajb u bil-mistħija dawk li jitkabbru kontra tiegħi. Talba imprekatorja tipika illi sikwit naqraw matul il-ktieb tas-Salmi. Il-ktieb tas-Salmi fih ħafna porzjonijiet komfortabbli, ħafna tifħil lill-Alla, ringrazzjament lill-Alla, sodisfazzjon f'Alla, però ukoll fih dan il-talb biex Alla ħalli kieku biex ngħidu hekk jistembaħ u jieħu azzjoni kontra l-dewa tiegħu. Allura x'iridu nżommu f'moħħna aħna u naqraw dawn is-salmi aħna u nirriflettu fuqhom. X'ninnotaw meta naqraw dan is-salmi imprekatorji? Biex nifhmuhom l-aħjar, rridu l-ewwel nett immorru lura għal patt li Alla stabbilixxa ma' Abraham. Abraham huwa missierna l-koll, il-mudell tagħna għal fidi biex aħna nimxu fuq l-istess passi li mexew. Alla għamel patt, għamel ftehim solenni ma' dan il-patriarka Abraham u Alla wedu illi jisħet il dawk li jisħtuh. Daqskemm ukoll ibierek il dawk li jbirkuh. Fil-Ġenesi kapitlu 12 u vers 3 Alla ikellmu u jgħidlu jiena nbierek il min ibierkek u lil min jistħek nistħu u jitbierku bik il-familji kollha tal-art. Hawnhekk Alla mela bil-dikjarar qed jgħid fiċ-ċar kif se jitratta ma' dawk li huma favur Abraham u allura jemmnu bħalu u kif ħajtratta wkoll ma' dawk li huma edewwa ta' Abraham. Dawk li jisħtuh Alla wkoll jisħithom. Dat-talb imprekatorju allura sempliċement qegħdin ngħidu lill-Alla, qegħdin ngħidulu biex iżomm il-wegħda pattwali tiegħu. Biex dak li wiegħed l-Abraham jagħmlu ma' Abraham u ma' nislu għal dejjem. Essenzjalment allura huma talbiet umani ibbażati jew imsejsa fuq wedi divini. Alla tan il-weda l-Abraham u daqshekk ieħor taħu wkoll l-assigurazzjoni li dawk li għadduha kontra tiegħu eventwalment Alla jaqridhom. Huma appelli allura lill-imħallef universali biex jagħmilha ta' mħallef. U hekk se jsir. Nafu li meta nitolbu dan it-talb qegħdin fir-rieda ta' Alla il għaliex Alla attwalment iva se jaqret il-edewa tiegħu. Fil-ġudizzju Ġesu għad ikeċċi minn qudiemu dawk illi hu isejħilhom ħaddiema tal-inikwità, nies ħżiena. Mattew 7 vers 23 imbagħad jiena nistqarrilhom jien qatt ma kont nafkom. Tbedu minni intom li tagħmlu l-ħażen. L-istess ħaġa jgħid ukoll Ġesu meta jiddeskrivi l-ġudizzju universali meta l-ħżiena jgħidilhom itilqu minn qudiemi ja misħutin
fin-nar mħejja għax-xitan u l-anġli ħżiena tiegħu. Dak li Alla ddikjara bil-quddiem aħna niesu jeħtieġ li nidħlu f'dik il-linja u biex ngħidu hekk nuru li aħna ma' Alla kontra kull ħażen. Il-ġudizzju Ġesu jesegwixxi s-sentenza tiegħu u allura huwa tajjeb, huwa sewwa għalina li nitolbu hekk. Ħantikom ftit eżempju anki mill-ktieb tas-Salmi infushom. Meta f'Salm 35 vers 5 David jgħid lil mulej ħajkunu bħal karfa imtajrin mir-rieħ u ħalli l-anġlu tal-mulej isuqhom qed jgħid għall-ħżiena. Però nafu wkoll illi fl-ewwel Salm jiddeskrivi l-ħżiena propjament hekk. Meta jgħid illi l-ħżiena m'għandhomx x'jaqsmu xejn mat-tajbin. Il-ħżiena mhumiex hekk iżda huma bħal karfa li tajjara r-rieħ. Hawnhekk għandna prinċipju illi dak li tagħmel issib. Dak li tiżra taħsad. Il-prinċipju ta' kawża u effett. U allura biex ngħidu eżempju ieħor. Salm 58 vers 6 David jitlob u jgħid il-mulej kissrilhom snierhom u Alla fħalqhom. Kisser dras il-frieħ tal-uljum mulej. Kliem jibes veru u grafiku ħafna. Meta qed jgħidlu kissrilhom snierhom, azzjoni li ġġib għajb u ġieħ fuq dawk il-maħbuta. Frattant nafu li Salm 3 vers 7 jgħidilna propjament għad-diskors. Mulej salvani u Alla tiegħi għax l-dewwa tiegħi kollha int drabthom fuq ħaddhom, int kissirt snin il-ħsiena. Nafu li Alla hekk jopera, hekk jaħdem. Alla jagħmel distinzjoni qawwija bejn il-ġusti u l-inġusti. U l-ġusti iva isofru frattant Alla huwa favorihom. U Alla jisma' l-għajta tal-nies ġusti tiegħu li jgħidulu lejl u nhar. Biex nieħdu eżempju ieħor Salm 35 vers 8. Naqraw hekk. Ħataqa' fuqhom irda għall-arrieda, ħajinqabdu fix-xibka li nasbu ħajaqgħu fil-qerda lill-estewli. Din talba ta' David għal darb'oħra, però li taqbel eżattament ma' Salm 9 vers 15 fejn jgħidilna u l-ġnus fil-ħofra li jagħmlu inqabad riġilhom fix-xibka li ħbew. Irridu niftakru wkoll illi l-Iżraeliti, il-poplu ta' Alla, mifdi mill-Eġittu, meta Alla daħħalhom fl-art imwiegħda taħt it-tmexxija ta' Ġoswe, għamlu azzjoni u Alla ddereġihom biex jagħmlu azzjoni simbolika u sinifikanti ħafna. Il-poplu inqasam f'żewġ gruppi, 6 tribujiet fuq naħa u 6 tribujiet fuq in-naħa l-oħra u ippronunzjaw barka fuqhom infushom jekk huma jobdu lill-morala tagħhom. Imma wkoll ippronunzjaw saħta fuqhom infushom jekk huma jitilqu jibbandunaw lil Jahwe Alla tagħhom u imorru jaqdu Allat oħra. Dana naqraw dwaru fid-Deuteronomju kapitlu 27 u 28. Qal l-Iżraeliti infushom kienu kmandati jitolbu saħtiet mis-sema fuqhom infushom jekk jitilqu lil Alla u ma jibqgħux fidili mal-patt. U allura m'għandniex naħsbu li Alla juri favoritiżmu. Alla mhux se jwieġeb dat-talb ta' David biex jaqret il-ledewa tiegħu. Il għaliex Alla qed jgħidilna li anke aħna illi nipprofessaw li aħna nimxu fil-modijiet tiegħu. Jekk aħna nitilqu ma jkun fadal xejn għalina ħlief saħta.
huwa kliem sobrju ħafna, però li jaqbel perfettament ma' dak li għajdinna l-Apostlu Pietru f'kapitlu 4 tal-ittra tiegħu vers 17. Għax wasal iż-żmien li jibda jsir il-ġudizzju mid-dar tal-Alla. Mid-dar tal-Alla. U jekk jibda minna, se jkun it-tmiem ta' dawk li ma jisimgħux l-Evanġelju tal-Alla. U jekk il-ġust bil-kemm isalva, il-ħażin u l-midneb, x'isir minnu? Alla ma jurix favoritizmu. Alla ma jurix parzjalità. Infatti, fid-Deuteronomju, kapitlu 10 u vers 17, Mosè ifakkarna l-koll li Alla huwa strettament ġust ma' kulħadd. Deuteronomju 10 vers 17. Għax il-mulej Alla tagħkom u Alla tal-Allat, sit is-sidien Alla l-kbir u l-qawwi u tal-biża' li ma jħaresx lejn wiċċ il-bniedem u lanqas jieħu tixħim. Kull fejn hemm il-ħażen Alla ċertament għad jiddestruġġih. Mentri l-bissima tiegħu hija fuq dawk li jagħmlu s-sewwa. Irridu nżommu f'moħħna wkoll meta naqraw dan it-talbiet imprekatorji li dat-talb għal ġudizzju isir, jekk naqraw il-kuntest sewwa, isir wara sforzi estiżi, wara sforzi imtawla mis-salmista biex isejjaħ lill-edewa tal-Alla għall-imdiema li jisfidawh vilment. Però għal darb'oħra, iva il-paċenzja tal-Alla hija fit-tul, però dik il-paċenzja tal-Alla hija sejħa l-indiema. Meta wieħed jibqa' ma jindemx, x'se jsir minnu? Hija xi ħaġa tal-biża' naħsbu dwarha li Alla li tant juri tieba magħna. In ġenerali mal-bnedmin kollha meta aħna nibqgħu nikkalpestaw u nirfsu taħt riġlejna il-barka tal-maħfra tiegħu permezz ta' Sidna Ġesu, u allura maħniex marbutin ma' Sidna Ġesu bil-fidi u qegħdin nesprimu din il-fidi tagħna f'mixja ta' mħabba miegħu bħala s-Sid u Salvatur tagħna, ma jibqa' xejn ħlief ġudizzju Alla tagħna huwa nar li jikkonsma. L-Apostlu Pawlu jagħlaq l-ewwel ittra lill-Korintin, kapitlu 16, vers 22 billi jgħid dal-kliem ta' bilħaq sorprendenti. Mhuwiex sorprendenti jekk nafu dwar is-salmi imprekatorji u il-qajnihom f'qalbna, imma xi jgħid. Jekk xi ħadd ma jħobbx lill-Mulej Ġesu Kristu, ħajkun misħud. Jekk xi ħadd ma jħobbx lis-Sid Ġesu Kristu, ħajkun misħud. Iva għal dawk li iwarbu il-verità tal-Alla, għal dawk li jarmu l-Evanġelju, għal dawk li jibqgħu imbedin minn Ġesu li huwa l-ankra tas-salvazzjoni tagħna, ma jibqa' xejn li f'saħħitha. Bħalma tkellem David, tkellem Ġesu nnifsu, u jitkellem ukoll l-Apostlu Pawlu hawnhekk. Jekk xi ħadd ma jħobbx lill-Mulej Ġesu Kristu, ħajkun misħud. Jekk nibqgħu stinati ma jkun fadal xejn ħlief ħaq kontri.